F'suppost protesta li nbidlet f'attività politika taħt it-tinda, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil tkellem kontra l-proġett tal-enerġija. Saħansitra qal li t-tanker li se jġib l-enerġija nadifa jitfgħu il-barra. It-tanker tal-gass għandu jitlaq il-barra mill-port ta' Marsa Xlokk. Din id-dikjarazzjoni waslet għal reazzjoni immedjata tal-Partit Laburista li qal li l-Partit Nazzjonalista u Simon Busuttil irreġġaw l-arloġġ lura biex f'Malta niġġeneraw l-enerġija bil-heavy fuel oil u nollu l-kontijiet. Fil-fatt kien Simon Busuttil innifsu li għal iktar minn darba tenna li m'għandniex bżonn il-power station taħdem bil-gass minflok kuntent b'tal-heavy fuel oil li kien għażel Gvern Nazzjonalista ta' Lorenz Gonzi u Austin Gatt. Għaliex ser tibnu power station oħra meta aħna diġà moqdijin fil-ġenerazzjoni tal-elettriku? Għaliex? M'hemmx bżonn illi tibni power station oħra. Għaliex għandna diġà biżżejjed ġenerazzjoni tal-elettriku. Għandna pereżempju power station ġdida li semmejna tal-BWSC illi ħalla Gvern Nazzjonalista. Anke l-President tal-Eżekuttiv Anne Fenech tkellmet kontra l-proġett għalkemm fil-ġimgħa li kien żvelat kif hi aġenta ta' vapuri tal-LNG qalet ukoll hekk. Mela l-Partit Nazzjonalista qatt tagħmel xi gwerra kontra xi tip ta' bastiment kontra l-LNG tankers. Dawn l-inkonsistenzi kienu nnotati fl-istqarrija tal-Partit Laburista intqal li dawn jikkonfermaw ħaġa waħda biss li l-Partit Nazzjonalista u Simon Busuttil irreġġaw l-arloġġ lura għad-diżastru li sab dan il-Gvern fil-qasam tal-enerġija. Ħareġ ukoll ċaru tont li l-unika persuna li ddaħħal flus fil-but minn tankers tal-LNG hija l-President tal-Partit Nazzjonalista u Busuttil. Għal-but it-tankers huma tajbin, għal Maltin u Lawċin it-tanker huwa ħażin, qal il-Partit Laburista.